F'diskors fl-Assembleja Djoċesana Annwali l-Arċisqof fakkar li fl-aħħar sentejn il-Bank KPS kien ikkwotat pubblikament fuq il-Borza ta' Malta u għalhekk marbut b'liġijiet u regolamenti stretti tas-suq. Kompla jgħid li bħala istituzzjoni li għandha l-akbar isħma fil-bank, l-Arċidjoċesi hija marbuta bil-liġi li ma tagħmilx kummenti fil-pubbliku li jista' jkollhom effett fuq is-suq finanzjarju. Monsignor Scicluna qal li mingħajr ma jnaqqas il-mertu tal-kontribut tal-kleru u tal-lajċi, b'reazzjoni għal dik li sejjaħ l-ispekulazzjoni reċenti, stqar li jrid jenfasizza li d-discerniment tal-irwol tal-Arċidjoċesi f'dak li jikkonċerna lill-APS se jibqa' jsir flimkien mill-Kumitat Finanzjarju Djoċesan u mill-Kunsill Rappreżentattiv Djoċesan. Żied li l-istess discerniment ma jistax ikun ibbażat fuq spekulazzjoni iżda fuq fatti. L-Arċisqof kompla jgħid li meta jiġu stabbiliti l-fatti qiegħed jagħti l-kelma li se jsir discerniment fil-fora kollha meħtieġa fi spiritu ta' dialogu sinċir biex jiġi żgurat li jitwettaq dak li l-Arċidjoċesi dejjem ħadmet għalih. Semma fost l-oħrajn li l-Knisja promovit l-istatus tal-APS bħala bank etiku b'reputazzjoni għolja li jpoġġi lill-klijent fiċ-ċentru ta' ħidmietu u assigurat li l-bank ikun ta' servizz għal ġid komuni. Żewġ prinċipji oħra li l-Arċisqof semma huma li l-Arċidjoċesi għarfet li l-bank jipprovdi sors garantit ta' dħul u likwidità għall-Knisja. U d-deċiżjoni riċenti li ttieħdet li l-Knisja tkompli tnaqqas il-perċentwal tal-isma tagħha fil-bank u bekk tnaqqas l-influwenza tagħha mingħajr ma tnaqqas l-investiment.